It-tnejn jiġi ppreżentat it-tielet budget tal-leġislatura l-ġdida ta' Gvern Laburista, budget li mistenni jkompli jibni fuq dawk li għaddew, bil-priorità ewlenija tkun li jkompli twettaq il-manifest elettorali li fuq ġieled dan il-Gvern. Fi żmien gvernijiet nazzjonalisti l-budgets kienu ta' tħassib, iżda għaliex dan il-Gvern jaħdem bil-għaqal u għandu pjan fit-tul, m'għadix teżisti klima ta' tensjoni brabta mal-budget. Bin-nies u n-negozji qabel kienu jkunu nkwetati li se tiżdied xi taxxa. Illum l-aspettattiva fil-budget hija li kulħadd jistenna x'se jagħtik il-Gvern u mhux se joħodlok. Il-gazzetta kulħadd ta' tħarsa lejn il-budgets ippreżentati taħt gvernijiet nazzjonalisti. Kien hemm disappuntu kritika fil-budget 2013 li kien imħejji minn Gvern Nazzjonalista fl-2012. Fosthom miljuni ħaddiema maqudin għax ma ġewx aċċettati proposti bħal faċilitajiet ta' childcare għax jiżdied is-suq tax-xogħol u għalhekk kienet tkun miżura li tgħin l-ekonomija, miżura li ttieħdet minn Gvern Laburista. Il-budget 2012 kien deskritt mill-imsieħba soċjali bħala budget b'nuqqas ta' sustanza u jitlef ir-ruħ soċjali. Il-budget kellu wkoll nuqqas ta' miżuri ħodor. Il-budget 2011 kien ġie kritikat ukoll saħansitra mid-deputat nazzjonalista ta' dak iż-żmien Jean-Pierre Farrugia. Huwa kien qal li żdied fl-allowance supplementarja li nataw f'dan il-budget u ma tant żgħar li kien ikun aħjar li ma nataw xejn. Kienu nataw żidiet ta' 54 ċenteżmu fil-ġimgħa l persuni single u ta' 86 ċenteżmu fil-ġimgħa l koppji. Żidiet mhux adekwati. Il-budget 2010 kien ġie kritikat mill-General Retailers and Traders Union li xtaqu jaraw it-tnaqqis fit-taxxa mħallsa minn żviluppaturi ta' ċerti proġetti, inkluż djar indirizzati għal first time buyers. Il-Moviment Graffiti iddeskriva dan il-budget bħala budget li ma joffrix miżuri diretti li indirizzaw id-diffikultajiet finanzjarji li qed jesperjenzaw kuljum il-familji Maltin. Gvern Laburista wettaq diversi wedi biex jgħin lill-familji fosthom li jnaqqas it-tariffi tad-dawl u l-ilma. Budget 2009 kien ġie deskritt mill-Malt Employers Association bħala budget bla toma ta' xejn, budget b'miżuri li kienu superfiċjali u m'għandhom ebda sustanza. Illum il-budgets ippreżentati minn dan il-Gvern inbidlu u bil-miżuri jara x'ħajati lin-nies filwaqt li jfassal pjan fit-tul. Bidlu oħra minn żmien budgets ta' gvernijiet nazzjonalisti għal qagħda finanzjarja tal-pajjiż. Ir-riżultati miksuba fl-aħħar snin jikkuntrastaw bil-kbir ma' dawk taħt amministrazzjonijiet differenti. Il-galbu fit-tmexxija tal-finanzi waslet biex fost suċċessi ekonomiċi pajjiżna minn deficit jirreġistra surplus wieħed wara l-ieħor. Bekk il-budgets ippreżentati mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek kienu jbattlu l-bwiet tal-familji u n-negozji. U l-budgets preżentati mill-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna imlew il-bwiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.